Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidina Ġesu Kristu tkun magħkom il-kol. L-Ewkaristija eżies hija don, rigal ta' Alla lilna. U għalhekk fiduċjusi fl-imħabba ta' Alla li huwa ħejja għalina din l-ikla biex aħna ikollna l-paċi tiegħu fil-waqt li narfu n-nuqqasijiet tagħna ejjew nitolbu maħfra għal ħtijietna. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Glorja lill-Alla fil-għoli ta' smewiet u paċi fl-ard lill-bnedmin ta' rida tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurrawk, natuk ġieħ. Irroddulek ħajr għal glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox. Mulej Iben waħdini Ġesu Kristu. Mulej Alla ħarruf ta' bin il-Missier. Int li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna lina. Int li tneħħi dnubiet tad-dinja il-qajt talb tagħna. Inti li qiegħed fuq il-lemin tal-Missier ħenna lina. Għaliex inti waħdek qaddis, int waħdek mulej, int waħdek il-għoli Ġesu Kristu mal-Ispirtu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Namlu kull nar ta' Sibt nofru din il-quddisa għal benefatturi ħajjin u mejtin tas-santwarju kif ukoll skont l-intenzjonijiet ta' dak kollha li talbuna biex nitolbu għalihom, partikolarment il-morda li żgur qegħdin isegwuna permezz tal-mezzi soċjali jew anke Radio Marija. Nitolbu. U Alla, Inti rġajt waqqaft id-dinja imġarfa billi jibnek ċekken lilu nnifsu. Imla lil-fidili tiegħek ferħ qaddejs u għati jena bla tmiem lil dawk li Inti ħlist mill-jasar ta' dnub. Bibnek Ġesu Kristu Sidina li hu Alla u li miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-profeta Iżajja.
Ifirħu l-Ġerusalem, tennew bija, intom il-koll ħbib tagħha. Aqbżu bil-fer, intom il-koll li qsamtu swit il-qalb magħha. Ekk intom terdow u tixbow minn sider il-faraġ tagħha. Terdow u titaxqu mis-sider mimli tagħha. Għaliex dan jgħid il-mulej, arani, se nifrex fuqha isliem bħal xmara, u bħal xmara tfur il-ġid tal-ġnus. U intom terdow u fuq id-dirajn tintrefow, u jżelu bikom fuq l-irkubtejn. Bħalma qom tfarraġ til-bina, hekk jiena nfarraġ lilkom, u f'Ġerusalem titfarġu. Taraw u tifraħ qalbkom, u għadamkom bħal ħaxixa ħaddar, u jarfu fil-qaddejja tiegħu qiegħed il-mulej. Il-kelma tal-mulej. Psalm responsorjali, għajtu bil-ferħ lill-Alla. Għajtu bil-ferħ lill-Alla bnedmin tad-dinja kollha, għannu s-sebħ ta' ismu, xandru s-sebħ u t-tifħir tiegħu, ejdu lill-Alla kemm int tal-biża' femilek, għajtu bil-ferħ lill-Alla. L-art kollha tagħtik qima, tannilek u tanni lill-ismek, ejjew, araw l-emejjel ta' Alla, tal-biża' femilu fost il-bnedmin, għajtu bil-ferħ lill-Alla. Biddel il-baħar fart nixfa, għaddew bil-mixi minn nofs ix-xmara, għalhekk nifirħu bih u jissaltan bil-kobor tiegħu għal dejjem, għajtu bil-ferħ lill-Alla. Ejjew, isimgħu u ngħidilkom, intom il-koll li tibżgħu minn Alla, ngħidilkom x'għamel miegħi. Imbierek Alla li ma warrabx it-talba tiegħi, ma warrabx minn fuqi it-tjieba tiegħu. Għajtu bil-ferħ lill-Alla. It-tieni qari. Eluq tal-ittra ta' San Pawlu Apostol Galatin. Ħuti, ngħid għalija ma jkun qatt li niftaħar jekk mhux bis-salib ta' Sidna Ġesu Kristu, li bih id-dinja jiem salba għalija u jien għad-dinja. Għaliex biċċur konċizjoni jew mingħajra xejn ma hemm ta' siwi li fil-ħolqien ġdid, u dawk kollha li jimxu fuq din ir-regola isliem u l-ħnina fuqhom u wkoll fuq Iżrael ta' Alla. Millum il-qoddim ħadd m'għandu jħabbatni iżjed, jien inġib f'ġismi il-marki ta' Kristu. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu tkun magħkom ħuti. Amen. Il-kelma tal-mulej. Alleluja, alleluja, alleluja. Ħalli jislim ta' Kristu jsaltan fi qlubkom, ħalli l-kelma ta' Kristu tagħmmar sħiħa fikom. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. F'dak iż-żmien il-mulej għażel 72 oħra u bagħthom tnejn qablu f'kull belt u post fejn kien se jmur. U qalilhom: il-ħsad huwa kbir imma l-ħaddiema ftit. Itolbu mill-għalsit il-ħsad biex jibgħat ħaddiema għall-ħsad tiegħu. Morru, araw, qiegħed nibgħatkom bħal ħrief qalb il-pop. Tieħdux magħkom la but, la ħorġa u lanqas qrieq, u fit-triq issellmu lil ħadd. Fid-dar fejn tidħlu l-ewwel għidu, isliem lil din id-dar. U jekk fija jkun hemm min iħobb isliem, jistrieħ isliem tagħkom fuqu. Jekk le it-tislima tagħkom terġa' lura għandkom. Ibqgħu għand dik il-familja u kulu ixorbu milli jkollhom huma għax il-ħaddiem ħaqqu ħlasu. Toqgħodux idduru minn familja l-oħra. F'kull belt li fija tmorru u jilqgħukom kulu dak li qegħdulkom qudiemu, fejqu l-morda li jkun hemm u lin-nies jgħidulhom is-saltna ta' Alla waslitilkom. Imma l-belt li fija titħlu u ma jilqgħukomx, uħorġu fil-pjazzett tagħha u għejdu: sat-trab tal-art beltkom infarfru minna ma' riġlejna
winħalluha għalikom, imma kunu għafu dan, is-saltna talla waslet. U ngħidilkom li dak il-jum ikun eħfef għal Sodoma milli għal dik il-belt. 72 reġgħu lura ferħana jgħidu mulej, ix-xjatin ukoll joqogħdu għalina minħabba fismek. U hu għalilhom, iva, jiena kont narah li x-xitan jaqa' bħal berqa mis-sema. Araw, tajtkom is-seta li tirsu fuq is-sriep u skorjuni u li telbu kull qawwa tal-għadu u ebda ħsara ma jagħmlulkom. Ma dana kollu mhux b'dan ifirħu li l-ispirtu joqogħdu għalikom, imma jifirħu għax għandkom isibkom miktub fis-smewwiet. Il-kelma tal-mulej. Wieħed mill-padri tal-Knisja, San Ġwan Grisostmu, kien iħobb jgħid li kull nhar ta' Ħadd il-Knisja tagħtina bastun mhux biex issawwatna bih, imma biex ħinnejjew ikollna fuq ix nistrieħu. Għaliex ġib l-eżempju ta' dan il-bastun? Għaliex il-ħajja tagħna fuq din l-art hija pellegrinaġġ, hija mixja. Mixja minn din l-art għalant il-mulej. Imma f'din il-mixja, f'dan il-pellegrinaġġ maħniex weħidna. Hemm il-preżenza ta' Alla, hija mixja fejn aħna rridu nikbru minn jum għal ieħor u nintebħu li l-mulej huwa magħna. U tafu x'inhuwa dan is-salm, dan il-bastun li l-Knisja kull nhar ta' Ħadd tagħti lili u lilek. Biex jien matul il-ġimgħa meta ngħejja insib fuq ix inserraħ, huma il-kelmiet tas-salm li jedna flimkien. X'edna flimkien illum, x'irrispondejna għal qari. Għajtu bil-ferħ lill-Alla. Ftakruhom dawn il-kelmiet. Matul din il-ġimgħa ħaniġu bżonnhom. U meta inti jiġu momenti fejn intaqta' qalbek, jew mana momenti meta tara li l-ferħ ta' qalbek qed jitbiel, qed jintilef, qed jintefa', u qalbek forsi qed timtela b'xi rabja, ftakar fil-kelmiet tas-salm. Għajtu bil-ferħ lill-Alla. F'kelma waħda, irringrazzja lill-Alla. Faħħar lill-Alla. U għaliex? Għax għamilt ħwejjeġ kbar il-Vanġelu tal-lum. Ġesu jibat lid-dixxipli tiegħu mhux lill-apostli, lid-dixxipli hawnhekk jgħidilna bat 72. Lil dawk li kienu jisimgħuh, lil dawk li kienu miegħu u jgħidilhom issa morru. U fid-dar fejn tidħlu waslulhom is-sliem. Morru u fil-belt fejn tidħlu ejdulhom is-saltna ta' Alla waslitilkom, jew aħjar Alla qiegħed f'nofskom, intebħu bih biex intom timtlew bil-ferħ. Illum huwa it-2 ta' Lulju, ftit xhur ilu fit-2 ta' April kien hawn fostna l-Papa Franġisku. U fid-diskors li jagħmel x'qalilna? Il-ferħ tal-Knisja u li tevanġelizza. Il-ferħ tal-Knisja u li twassal il-kelma ta' Alla, jew aħjar li tgħin il-bniedem jiltaqa' mal-imħabba ta' Alla.
U Ġesu hawnhekk jgħidilhom kif jispiċċa l-Vanġelu lil dawn it-72 li huwa bagħat qablu. Ġew irritornaw u ġew kollha mimlijin bil-ferħ, isma' taf li għamilna l-mirakli f'ismek, taf li x-xitan kien jibża x'in insemmu l-isem tiegħek. U bdew jirrakkuntaw kważi dak li seħħ f'ismu, kważi bdew jagħmluh tagħhom. U ġew mimlijin bil-ferħ għax bdew jaħsbu li laħqu xi ħaġa. Il-ferħ tal-Knisja u li twassal lil Ġesu lill-oħrajn għalilna l-Papa. U dan għandu jkun il-ferħ tagħna. Hawnhekk Ġesu xejdilhom. Ifirħu mhux għax ix-xitan qata' għalikom jew għax għamiltu l-mirakli, ifirħu għax għandkom isimkom miktub fis-smewwiet. U xi fisser ismi miktub fis-smewwiet? Miktub fuq isħab, x'in ħanoħroġ il-lejla ħanara ismi miktub x'imkien. Serraħ moħħok għax inti ismek miktub fil-qalb ta' Alla li jħobbok. Nista' ma nkunx ferħan meta naf li jien Alla jaf bija, jien qiegħed miktub f'qalbu. Kemm tieħu gost meta ssib persuna li tħobbok u li taċċettak anke bid-difetti tiegħek, mhux hekk forsi għamiltu intom il-miżżewġin. Aċċettajtu l-xulxin bl-imħabba. Ħadd minnkom hu perfett żgur. U xi drabi forsi titilfuha xi ftit ma' xulxin, imma jgħaddi kollox nar tat-tiben. Għaliex? Għax hemm l-imħabba bejnietkom. Mela kemm għandna aktar aħna nkunu kuntenti. U nemmnuha din il-kelma. Ismek u miktub fil-qalb ta' Alla. Taqtax qalbek, għamel kuraġġ, ifraħ, irringrazzja l-Alla. U meta matul din il-ġimgħa jiġu momenti jibsejn, erfa' ħarstek il-fuq u għejdlu mulej, inti taf bija, jiena naf li inti tħobbni, enni nikber f'imħabtek. Għamel minni strument tal-paċi tiegħek. Il-ferħ tal-Knisja u li tevanġelizza. Ejjew nistaqsu lilna nfusna. X'qegħdin nagħmlu aħna? Li tevanġelizza ma jfissirx li tmur toqgħod tippriedka u tgħajjat. Mhuwiex ix-xogħol biss tal-qassejs, imma huwa x-xogħol ta' kull nisrani. Li tevanġelizza jfisser tgħid is-saltna ta' Alla qiegħda f'nofskom. Alla mhux imbiet minnek. Anke jekk inti tħossok li tbiet minnu, imma Alla huwa qrib tiegħek. Alla qed jistenniek biex jurik imħabtu. Alla jridek tkun ferħan, li qalbek tkun mimlija bil-paċi tiegħu u għalhekk dak li jisraqlek il-paċi, dak ma jridux Alla. Jien ħafna drabi nħoss nistaqsi u ngħid x'taħseb li Alla jrid minnek. U ħafna jgħiduli mhux li ma nagħmilx dnub. U jien bid-daħka ngħidilhom le ta' Alla ma jridx li aħna ma nagħmlux dnubiet. Alla ma jridx li aħna nitilfu il-ferħ tagħna. Alla jridna ferħanin, kuntenti, ma jridniex nagħmlu dnub għax id-dnub x'jagħmilli. Id-dnub lili jisraq li l-ferħ. Id-dnub lili jimlini brabja. Id-dnub lili jimli l-qalbi biswit il-qalb. Għalhekk Alla ma jridx id-dnub. Għalhekk Alla lil-midneb dejjem lest li jerġa' jagħtih il-maħfra biex jerġa' jnissel mill-ġdid fil-qalb tiegħi u l-qalb tiegħek
il-paċi tiegħu. M'għandniex vokazzjoni sabiħa nżies aħna bħala Nsara. Din hija l-missjoni tagħna. Il-missjoni li ngħinu l-bniedem isib il-ferħ ta' Ġesu. Ejjew naċċettaw din il-missjoni li l-mulej għażilna. Il-mulej illum fit-tmiem il-Qudiesa meta s-saċerdot jgħidilna morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu. Dak li qed jgħid. Mur għejx int fil-paċi u għejn il-oħrajn jgħixu fil-paċi ta' Kristu. Ikun infaħħar Ġesu Kristu. Jeħuti nistqarru il-fidi tagħna. Jiena nemmen falla wieħed il-missier li jista' kollox, li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidirx. U f'mulej wieħed Ġesu Kristu iben l-waħdini ta' Alla, imnisser mill-missier qabel kull żmien. Alla min Alla, dawl min dawl, Alla veru min Alla veru. Imnisser mhux magħmul, natura waħda mal-missier u bih niżel mismewwiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna u ħal-ġisem bis-seta tal-Ispirtu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem. Salbu ħalina, bata taħt Ponzu Pilatu, mietu difnuh u fit-tielet jum għam bejn miet skont il-kodba mqazza u tela s-sema u qiegħed fuq il-lemin tal-missier u għandu jerġiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin. U s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispirtu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-missier u mill-liben li jum imweġġaħ fl-imkien mal-missier u mal-liben u li tkellem fom mill-profeti fi knisja waħda qaddisa kattolika apostolika nistqar ma'mudija waħda l-maħfra ta' dnubiet nistenna l-qawwa minn l-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Ejjew nitolbu lil Alla sabiex jenna ħalli aħna nkunu tassew ħabbara tal-paċi fis-soċjetà ta' madwarna. Għall-Knisja biex tkompli xxerret il-kelma ta' Kristu lil kull bniedem għaliex il-kelma tiegħu hija verità u ħajja. Nitolbu għaż-żgħażagħ tagħna sabiex jilqgħu il-kelma ta' Ġesu li tnissel il-veru ferħ fil-ħajja tagħhom. Nitolbu għal-morda u dawk il-persuni li jduru bijom. Għamel mulej li huma jġarbu f'qalbhom il-ferħ tiegħek. Nitolbu għalina l-koll sabiex ngħixu il-fidi tagħna b'impenn veru u nkunu tassew ambaxxaturi tal-imħabba tiegħek. Nitolbu minn dan is-santwarju għażiż tal-Madonna ta' Pinu. Nitolbuk mulej biex tkompli dbirek il-familji tagħna. Qawwihom bl-Ispirtu tiegħek sabiex huma wkoll jgħixu b'ġenerożità u b'ferħ is-sejħat li inti għamiltilhom. Nitolbu fiskiet nresqu it-talbiet tagħna. U Alla fil-waqt li tilqa' dawn it-talbiet tagħna u dak kollu li hemm fil-qalb ta' kull wieħed u waħda minna, għatina l-Ispirtu tiegħek sabiex jagħmel minna ħabbara awtentiċi tas-saltna tiegħek. Int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Giorno
jitolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Din l-offerta mulej nikkonsagrawha lill-ismek u nitolbuk li hija s-saffina u tatina l-għajnuna biex minn jum għal ieħor nagħmlu opri li jixirqu l-ħajja tas-sema bi Kristu siedna. Il-mulej magħkom nerfgħu lubna il fuq niżżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr. Għax int fil-ħnina tiegħek hekk ħabbejt id-dinja li battilna lill-ibnek il-waħdini biex jifdina. Rittu jsir bniedem bħalna f'kollox minn barra dnub biex hekk tħobb fina dak li inti ħabbejt fih. Għalhekk mulej aħna wkoll mal-anġel qaddisin kollha tiegħek infaħruk u b'ferħ kbir intennulek. Għaddejs, għaddejs, għaddejs. Mulej Alla tal-eżerċti, ismewwitu l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-għola ta' smewiet, imbirek minn ġej fisem il-mulej, osanna fl-għola ta' smewiet. Għaddis ta' sewint mulej inti lajn ta' kull qdusija, għaddis għalek nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Siedina Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati bħal ħobs, radd il-ħajr, qasam, tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi, reġarad il-ħajr, tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu il-kol, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-dem li jxirret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmien tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Siedina Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċej tas-salvazzjoni, u nroddulek ħajr għaliex oġbok tilqana u quddiemek biex naqduk. Miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed, lilna li nieħdu sehem il-ġisem u id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ittaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-isqof tagħna Anton, l-isqfijiet u l-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni mqazzhom mal-La Marija, ma' San Giuseppe, l-Apostli u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Morru u f'kull dar u belt li tidħlu wejdulhom, is-saltna ta' Alla wasletilkom. Danu li sejrin nitolbu lil mulej Ġesu, sejrin nitolbuh ngħidulu ħa tiġi saltnatek.
għamel li aħna nkunu nies li nwaslu is-saltna tiegħek lill-oħrajn. U għalhekk ngħidu, missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru li minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu, li jett l-apostli tiegħek inħallilkom isliem, natikom isliem tiegħi, la tħares lejn nubietna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u laqda li jint trid fija. Int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina il-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf.
nitolbu. Issa li mnejtna bil-għajnuna kbira nitolbuk mulej biex dejjem tatina id-doni meħtieġa għas-salvazzjoni tagħna li qatt ma nifqu nfaħruk bi Kristu Siedna. Nixtieq fakkarkom l-koll nafu li għal marit m'hemmx vaganzi u għalhekk m'hemmx vaganzi għad-donazzjonijiet tad-dem. Inħeġġiġkom biex min jista' jmur jagħti id-dem imur jagħmel dan għada bejn it-8 ta' filgħodu u s-sija ta' wara nofsinhar fil-berġa tax-Xewkija. Tinsewx li tridu tieħdu magħkom il-karta tal-identità kif ukoll huwa meħtieġ li tkunu lebsin il-maskra bi protezzjoni għal Covid. Ħaġa nixtieq nfakkarkom biex nafu l-koll qegħdin nħossuha din is-sħana li biex ngħidu hekk mhijiex sħana wisq normali, imma nitlobkom nagħmlu sagrifiċċju u nuru id-dekor tagħna anke meta niġu l-Knisja, anke biex nitolbu. Il-mod ta' kif tilbes juri inti kif tħares lejn dik il-persuna li magħha sejjer tiltaqa'. Hawnhekk niġu biex niltaqgħu mal-mulej, biex nitolbuh biex inħossu l-paċi tiegħu. U għalhekk nitlobkom li kemm jista' jkun inżommu il-bies dekorus u anke is-silenzju
partikolarment meta tidħlu ġewwa fis-santwarju fil-kappella ħdejn il-Madonna. Hemmhekk ħajjitħadded biss il-qalb tagħkom u mhux xoftejkom. Inżommu s-silenzju fit-talb tagħna. Ejjew ngħidu flimkien dawn it-tliet Ava Marijiet li talbitna ngħiduhomna Marija u nofruhom għalhekk għal dawk il-persuni li għada sejrin imorru jagħtu id-demm jew dawk il-persuni li sejrin jirċievu dan ir-rigal mimli ġenerożità. U għalhekk ngħidu flimkien. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-dinbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-dinbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-dinbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu.